tal-ħabib tiegħi Steve Sajla id-diskavera sabiħa u vera toġobni. Mill-Erika Gawċi nixtieq nirringrazzja ukoll tal-li tipprepara, tipproduċi dan il-programm u twassilkom il-mistednin hawnhekk waqt il-programm tagħna tiru. Mela, mill-ġdid bi pjaċir bħalma tafu kull nhar ta' ħamis f'dan il-ħin fil-bidu tal-programm nilqa' miegħi lil Mateusz Grasso. Mateusz, kif inti? Tajjeb ħafna ta'. Inti tidher fil-muża wkoll? Tidher fil-muża llum. Ma nibdewx. Ma nibdewx Mateusz, għax hawnhekk ikun hawn diskussjonijiet. Kru ħafna min jixtieq jgħid ħafna affarijiet. Mela, llum il-mistoqsija hi kif verament se nagħti spinta kbira lill-metabolizmu. Tkellimna ftit dwar il-metabolizmu il-ġimgħa l-oħra, il-ħamis li għadda u tħanna fih. Pero kif nistgħu nagħtu spinta lil Diki, ġifieri għal min ma segwix il-programm, Louise, spjegajna li metabolizmu qisu dak il-magna illi iħaddimlek dak il-proċessi ta' ġismek illi inti għandek bżonn għal ta' kuljum. Mela fost l-oħrajn nitkellmu fuq illi anke meta tkun rieqed inti xorta ġismek għadu għaddej, mela xorta għadu on, mela xorta ċertu kaloriji qegħdin jaħdmu. Nibqgħid naħseb fuqha, Ekku, aħna meta mmutu biss, ġifieri li nifqu naħarqu l-kaloriji, ġdiment li għadna on, imqar stand-by, għax ikun qegħdin ikunu stand-by, tajjeb, xorta hemm il-proċessi għaddejjin ġisimna għadu juża l-kaloriji. Issa, metabolizmu huwa qisu dak ir-rata, dak l-speed, dak l-effiċjenza, tajjeb, illi dak li nikkonsmaw nużawh. Mela idealment aħna dak li nieklu imur jew kif qed nitkellmu aħna għall-organi, mela għall-qalb, għall-fwiet, għall-pulmun, għal kollox. U dak illi anka ma jmurx f'dawn il-postijiet nużawh billi aħna niċċaqalqu. Ħalliju ma jiġix storjat, għax jekk aħna kien hemm iż-żejjed, dak li kell żejjed mar bħala xaħam. Mela aħna rridu nużawh, rridu ntuħ direzzjoni ta' fejn nixtiequ li jmur. Jiġifieri l-eżerċizzju huwa parti kbira, jfhomha parti kbira. Fundamentali, llum fil-fatt ġibt lek board, Louise fil-fatt għandi prova l-kameraman Rani li neħħejtlu l-plastik, ġifieri ħanżanżnu tajjeb, illi fih ħanispjegaw 3 pilastri kbar illi bihom il-metabolizmu ħajaġġel. Issa, hemm kunċetti oħrajn, hemm min jgħidlek speċjalment issa li anka beda ċertu temp iktar sħun, jgħidlek hu dak id-drink għamelek filgħodu, illi essaċ ma fihom xejn ħażin. Però ċertu claims bħal pereżempju ixrob dit-taħlita u l-metabolizmu tisparaħ mola smewiet huwa gideb. Għax fil-verità il-qofol ħajkun f'dawn it-tlet affarijiet li ħansemmu llum u ħanġib naqra l-bol. Ħalli nibdew bihom, jiġifieri. U ħanitlob naqra reġija jigwidawni għax ma nafx kemm jidher ċar. Ġib 3 kuluri u ħanibda bl-ewwel wieħed. Mela, min qed jarana għandu tfal biħsibhom isiru periti, aħjar ilhom għajna jew ma xi tpinġiet tiegħi Louise. Kif ħatara huma daqsxejn imma se pastazati, imma nżomm. Dak huwa suppost triangle qed jidher ta' ejwa, prosit, thank you l-cameraman. Ta' triangle fih 3 ponot. Ħanamlu hekk. Issa, wieħed mit 3 pilastri, tajjeb, huwa l-ikel. Nprova nikteb bil-kontra u nerġa' ndawru lura tal-aħjar. Għax inkella. Il-nutrizzjoni. L-ikel, eżatt. Imma kwalunkwe ikel, ġifieri anke dak li ħan nixorbu, tajjeb, dak huwa pilastru kbir il ħajdet tal-metabolizmu. Issa, il-pilastri l-oħrajn ħajktibhom bil-lest ħalli nfehmhom. Ħajkun dak li jgħidulhom kardio. U l-famuż mawx bħalek, u l-famuż weight training. Għanamelek weight training. Sa nispjegaw daqsxejn x'jagħmlux ma jagħmlux. Ħanibda bl-ewwel wieħed, l-iktar wieħed illi jmiss il-qalb u żaq dak li jkun. Il-famuż ikel. Louise, sabu illi jekk aħna 8 minn kull 10 darbiet illi niklu ħaniklu tajjeb, issa tajjeb xi ġifieri. Da idealment ikun hemm nutritionist illi tgħidilna aħna kemm għandna bżonn niklu u xiex tajjeb, imma jekk trid tonqos m'għandekx għalfejn tiekol xi ikel illi ġej minn xi foresta huwa ikel bħalma niklu kuljum, però fi kwantitajiet ikkontrollati. Ġifieri hemm bżonn ta' bilanċ bejn proteini, xaħmijiet u karboidrati. Insomma, u jekk 8 minn kull 10 darbiet niklu sew, tajjeb, ir-riżultati ħajġu, il-metabolizmu ħanejnuh ukoll. Dak kif isser Louise, illi aħna naffordjaw. Illi id-darbtejn mill-10 l-oħra. Li fadal. Billi jina nizgarra, billi ngħid nhar is-sibt filgħaxija ħanoħroġ u flok ma nieħu selit ħanieħu pizza żgħira. Jew il-ġimgħa filgħaxija ħireġ, mhux bil-forsi jew forsi il-ġimgħa filgħaxija ħireġ u ħanieħu żewġ tazzi mbit mal-ikel. Mhux problema,
Għax billi żgarrajt ftit, jiena ma nellaħx kollox bil-Malti. Għax fil-qofol Il-metabolizmu għadu għaddej. Il-metabolizmu għadu għaddej. Issa il-metabolizmu kif għedna anka bil-lejb għaddej. Blikel, qed ngħinu lil ġisimna illi ma jżomx xaħam żejjed. Mela jekk għal-mod tal-kelma jaqgħu mhux idedan? Le, għattek għal-mike. Ma tħabbax il-bord ma' Tanċandi kwiet, skużawni. Illi jekk 8 minn kull 10 darbit għamilna sew, mela ġisimna qed nagħtuh inqas ċans, inqas probabbilta illi ikun hemm kaloriji żejda, għax ovvjament li kelli li huwa tajjeb għal saħħitna ma jtikx ħafna kaloriji jekk tiklu f'ammont tajjeb, allura iċ-ċans illi inti żżomm ix-xaħam ħajonqos. Mela dak huwa pilastru wieħed illi flimkien mal-kardio u mal-weight training ħajkun qed jgħinna. Ok, issa, jekk, mela, ħalli nibqgħu fuq it-8. Perfett. Min 10. Min 10 u tnejn l-oħra tista' tiżgarra xi ftit. Ekku. Tista' ma tiżgarrax u tieħu 10 minn 10, le? Iva, il-problema tal-maġġoranza tkun, Louise, illi meta inti imbagħad mur għall-estrem ieħor illi tipprova tagħmel kollox preċiż, jew inkella qisha l-aħħar tad-dinja, tissapporti ġimgħa ġimgħatej, xahar xarej taqbiżlek u tmur għall-estrem ieħor. Jiġifieri normalment meta dak li jkun taqbiżlu ma jgħidx all right, flok 10 minn 10 bda nagħmel 8 minn 10. Tipikament tant tkun xbajt u tqażżist il-ħin kollu s-sus fuq sar inqas żebbuġa, dawn affarijiet normali, u nafu wkoll li daw it-traits jistgħu anke jillidjaw, iwasslu, tajjeb il-kelma bil-Malti għal anke ċertu eating disorder. Tajjeb, allura mhux ta' min daw affarijiet niċċajtaw miegħhom. Magħhom, sorry, li sabu li huwa aħjar li jkun hemm dan it-tip ta' bilanċ. Illi fil-maġġoranza jiena nagħmel li għandi nagħmel ma jimpurtax illi fil-minoranza niżgarra xi ftit. Għax ftakru, dak li se nagħmlu mhux se nagħmlu. U ta' kull ġimgħa niżgarrah jiġifieri dan. Nista' il-kunċett, iva, għax il-kunċett huwa dan, Louise. Illi inti mhux kwistjoni ta' ħa nagħmel daw il-ġimgħatej sew. Ma tibqa' ta' ħajtek x'se nagħmel. Tajjeb, nifhem li forsi min ikollu tiġi ġej 6 xhur oħra. Jgħid daw is-6 xhur noqgħod kemm jista' jkun attenta, fajn. Però ma tix tmur. Iġibu r-rigal lura. Dak suġġett ieħor. Insomma, imma min bi preparazzjoni għal xi tix, pereżempju, tajjeb, joqgħod attent hemm min jibda jiffissa il-kelma jmur estremitajiet għal pereżempju 3 xhur 6 xhur sħaħ. X'sabu li huwa aħjar? Illi jekk ikun hemm dan it-tip ta' bilanċ, allura ħad tkun sistema li aħna komdi biha, mhux se ngħidlek free for all ta' illi jekk għandi aptit hemm kaxxa ġelat noħodha għax komdu biha le. Komdu biha fis-sens illi xorta għandek ċertu impenn. Mela 8 minn 10 qed nikol sew. U jekk jiena għamilt 8 minn 10, dak ifisser illi 2 minn kull 10 oħra, mela darbtejn minn kull 10 jiena qed nikol jew qed nixrob, nista' nagħlaq għajn waħda. Nista' niżgarra xi ftit. Basta dawk il-8 minn 10 qed nikol il-kwalità bnina. Dik ikollha. Ġifieri dak bħal meta min pereżempju jien nafx ħan inventa morru l-iskola. It-tfal. Mit-tnejn sal-ġimgħa imorru l-iskola. Is-sibtu l-ħadd ikunu free. Mhux qed ngħid illi aħna bħala adulti għandna mit-tnejn sal-ġimgħa nieklu sew, is-sibtu l-ħadd inħarbtu dinja. Li qed ngħid huwa illi anka l-itfal li huma studenti għandhom il-break għax m'għandux ikollna ftit break aħna anka mill-ikel. Jekk irridu. Anka psikoloġikament kif qed. Għax aħna rridu Louise li nżommuha għat-tul ta' żmien. Jekk oġġett mhux se nkun komdu tiġi part il-lifestyle tagħna. Dik ikollha u dik li ħadd tagħmel differenza kollha li inti żommu bħala stil ta' ħajja. Issa, pilastru ieħor huma exercises, Louise, illi jinvolvu l-aktar il-qalb. Għalhekk jgħidulhom cardio fil-fatt b'xi lingwa jgħidilli xi Latin tfisser qalb, xi ħaġa insomma. Mela, u dawn l-exercises illi inti fihom tkun qed tħaddem ħafna qalbek, bħal ngħidu aħna jien naf xi exercises għas għandek għalfejn toqgħod tiġri barra ta' eżempju, imma xi coach waqt xi group session minn tiegħek jgħidlek isma' issa ħanaqbdu l-istess maduma u ħanoqgħod nimmaġġani qed niġri fuq l-istess maduma. Mela inti bażikament tkun qed tħaddem ħafna l-qalb, all right? Mingħajr inti qed tuża dawk li jgħidulhom weights. U b'dat tip ta' training ħajjejnek inti biex dak li kelli li kint. Dak li ġismek mużax, il-bqija kemm jista' jkun użajt minnu ħraqtu biex ma jiġix storjat bħala xaħam. Għax kan nerġa' nfakkar, la użajnieh, la ħraqnieh, ma jistax imur storjat bħala xaħam.
mal-qalb, għax ovvjament taffetwa ix-xaħam mal-qalb. Agree. Hija problema. Biex niċċara mhux għax ix-xaħam jitrabba mal-qalb li għalek jista' jaħ kardio għax iħaddem il-qalb waqt l-exercise. U jnaqqas ix-xaħam. U jnaqqas ix-xaħam. U l-qofol. Eżatt, jiġifieri aħna bdaw b'eżerċizzju innaqsu x-xaħam mux minn mal-qalb, qed ngħidu naqsu xaħam li jista' jaffettwa. U żgur, hemm anke min ċertu livelli ta' xaħam li anke jmurlek dejn l-organi u hemmhekk fejn verament ikun perikolus. L-aħħar u mhux l-inqas Luis, il-kunċett ta' weight training. Dan importanti. Għaw il-mentalità mad-dinja kollha ta' mhux Malta biss, illi il-weight training huwa l-irġiel biss. Għax jiena bħala mara ma rridx insil bidejja daqs dinja. Pereżempju, jiena nippreferi li nkun iktar pulita, it-tonjata, nilbeż dak li nixtiequ joqgħod li sew, ħafna minn nisa dak ikun l-ambizzjoni tagħhom. Imma ikollhom dil-biża illi jekk huma ħajużaw il-weights ħajġu qishom xi bodybuilder. Ħana appella lil kulħadd hawnhekk illi min jażel it-triq ta' bodybuilding, number one mhijiex triq faċli. Ġifieri biex anke dawk l-irġiel u anke nisa li anke jħobbu l-bodybuilding biex jaslu dak il-livell li jridu effort qawwi. Ħadd ma jsir bodybuilder biżbal. Tant jinvolvi impenn ta' ikel, ta' training, ta' rqat, ta' ċertu skema ta' ċertu riġidità illi ma tistax biżbal issir bodybuilder. U dal-weight training għal min b'mod każwali hawnhekk kif qed nitkellmu ikollu bżonn illi inaqqas ċertu xaħam u jittonja. Għax wasalna biex nagħlqu. Mela ħan ikkonkludi. Suppost laqna mela tal-aħħar ħanpenġi di-żurżieqa malajr. Aw dil-famuża żurżieqa Luis. Tajjeb, again ħan appella biex dak li jkun ma jimitax it-tpinġiet tiegħi dik żurżieqa. Illi sabu illi meta aħna ħanżidu t-toning, Luis. Għax permezz tal-weight training ħanżidu t-toning, ħansejjaħ. Sessit il-weight nimmaġina jien. Possibilment, u dik ħanitkellmu naqra, però l-iktar ħaġa. ċans inkomplu Eżatt, nitkellmu għadar boħra li tnajdlek eżatt. Għax tittonja seżit il-weight. Seżit il-weight, però il-qofol huwa illi ħadd attakka direttament ix-xaħam. Meta ħanżidu t-toning bħal żurżieqa, in-naħa l-oħra li ħajtbaxxa ħajkun ix-xaħam. U din komplu nitkellmu fuqha. Interessanti, dan huwa punt importanti li rridu nitkellmu fuqu. Grazzi ħafna lil Mateus Grasson, nirringrazzjak tal-li kont miegħi, grazzi. Il-kumplament tal-ġurnata tajba, ser nieqfu issa l-ftit teleshopping, imbagħad niġu lura b'aktar mis-sidnin u kompetizzjonijiet ukoll magħkom telespettaturi b'għaw magħna.